Bejn l-4-5 u l-9 ta' Wissu fil-Fosos tal-Furjana sir ritorna il-Malta International Food Festival. Din is-sena l-festival qed jiċċelebra l-10 edizzjoni tiegħu bi programm akbar u aktar varjat li se jlaqa' flimkien l-aqwa tommiet minn madwar id-dinja f'ċelebrazzjoni tal-ikel, il-kultura u d-divertiment. Preżenti għal preparamenti kien hemm il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u l-Provvista tal-Ikel Anton Refalo u l-Ministru għall-Ugwaljanza u Drittijiet Ċivili Rozjen Kutajjar. Matul il-5 tim tal-festival il-pubbliku se jkollu l-opportunità jdu aktar minn 1000 planti differenti minn 42 kċina internazzjonali. Fl-istess ħin spazju prominenti se jingħata lill-kċina Maltija u lill-prodotti lokali bilan li jkomplu jiġu promossi l-kwalità, l-awtentiċità u l-valur tal-prodott Malti. Il-festival se jiġbor flimkien aktar minn 100 eżebitur fosthom ristoranti, produtturi, importaturi u marki ewlenin tal-industrija tal-ikel u x-xorb. Jonathan Patch, l-organizzatur ta' dan il-festival, spjega li l-festival se jkun miftuħ kull jum mis-6 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl u minn barra l-esperjenza kulinarja, il-programm se jinkludi spettakli mużikali kull jum, wirjiet kulturali, attivitajiet għall-familja kollha, żona dedikata għat-tfal u diversi attrazzjonijiet oħra. Is-sena wkoll ser ikollna 6 entertainment areas minn main stage għal areas Sud Amerikani, Latini, kif ukoll għandna area partikolari fej komunitajiet internazzjonali grazzi għall-HRD ser ikunu qegħdin nitellgħu spettaklu ta' kulturi internazzjonali serjetà.